Kontroversja dwar is suġġett ta' Legal Studies. għall ewwel darba din is sena daw kolla li ser jitlu six form sabu Legal Studies pala wieħed mis suġġett li jistaw jazlu kif jiġri dejjem din hija deċiżjoni ta' l-Università li ħas dan is-suġġett għandu jkun disponibbli fl ewwel sena ta' six form. Iżda minn ki dan waqt li saru tibdiliet fir-rekwiżiti għal kors tal liġi suġġett Legal Studies ma kienx inkluż mal-lista tas suġġetti rrikjesti fl-istess kors liġi Għal kors tal-liġi huwa meħtieġ il-Malti u l Ingliż f'livell avvanzat, Franċiż jew Taljan f'livell intermedjarju u żewġ suġġetti oħra illi ma jinkludux legal studies, diversi jaqdiet tal-istudenti u rewt ħassib tagħhom dwar dan fosthom laqda studentes kapals. Irċivejna diversi elementi kemm mill-istudenti kif ukoll mill-ġenituri tagħhom ukoll fil jim li għaddew konna din insegw din is din kollha fid-dettall, tantu hekk lidejna d-diskussjonijiet tagħna u naqadna flimkien mal mal-istudenti tal-Liġi Lajn Issel. Fost l-oħrajn aħna nqisu din il-kussin kollha bħala xi ħaġa il-loġika u mhux ġustifikata. l studenteska SDM tajt li se tkun qed tistenna l-pożizzjoni l-ġdida ta' senat l-interess l-ewel għabri kolla xuwa l-studenti. Jek kem mit studenti li jtiger għru fuq xaħġa, għahna għedim maħħom, jek kem ujħet u kolla għahna għan kunu għedim miaw, irrelevanti ġiviri minnu. Issa, din bżin nistagħed eħe jider li din il-kwistur tal-legal studies kien ta' detrimental ħafna studenti, illa li xta' u eħe, l-istana ta' għandu jirġe jikonsidra din il-pozizjoni tijaw wara li jaqra il-xeldu l-ġdida minnaħat tal-KI il-proposta l-ġdida. li l prospektus tal-Universitaturi li suġġet li għil-stadi se jkun għet jitratta l s sistema ġudizzjarja, l-implementazzjoni tal-liġi u anka l-professjoni legali. Proġett kienu li jinnħadem minnaħa tal kif ukoll kol minnaħa tal-kamra tal-avokati għal snin fejn dejjem ħassew il-bżon il-li dan <ège Wagner> suġġet <texting> li legal studies ikun għet jiprepara l-student prospettiv tal-liġi biex fil-qoddim meta jidħol il-kors l universita ikun ikollu l-bażi neċessarja biex ikun jista' jsegwi il-lectures kemm xejn fid-dettall. Intant fil jem li ġejin il-Ministeru tal-Edukazzjoni mistenni jitlob lis-Senat tal-Università biex jiddiskuti l-aħħar żviluppi f'dil kontroversja fejn mhux esklus li jkun hemm qbil lis reviżjoni tad-deċiżjoni li ttieħdet mis-Senat tal-Università.